Waqt li kienet jagħti l-awguri tal-ewwel tas-sena lill-Arċisqof ta' Malta Paolo Cremona, f'kelmtejn li għamel il-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat qal li l-għan tal-Gvern għas-sena l-ġdida se jkun li kemm jista' jkun itaffi il-problema tal-faqar f'pajjiżna, realtà li sfortunatament taħabtu wiċċhom magħha bosta nies. Min-naħa tiegħu l-Arċisqof ta' Malta Paolo Cremona qal li l-Knisja din is-sena se tkompli għaddejja bil-ħidma tagħha u kienet lesta li tikkolabora mal-Gvern sabiex jonqos il-faqar. Intant matul il-jum wara nofsinhar il-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Sinjura Michelle Muscat laqgħu għandhom fil-Berġa ta' Kastilja bosta personalitajiet distinti kif ukoll membri tal-pubbliku sabiex jagħtu l-awguri tal-bidu tas-sena l-ġdida. Fost dawk li taw l-awguri lill-Prim Ministru Joseph Muscat kien hemm l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia li kien akkumpanjat minn membri parlamentari taż-żewġ naħat tal-Kamra. F'diskors li għamel l-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia qal li fis-sena 2014 trid tkompli l-ħidma biex il-Parlament Malti jkompli jtep il-livell tiegħu fix-xogħol kollu li jwettaq. Il-Prim Ministru Joseph Muscat esprima x-xewqa tiegħu li ssir ħidma dwar l-awtonomija parlamentari billan li jkun provdut qafas li assigura impenn u tisjeħ tal-istrutturi tas-servizzi pubbliċi. Minn barra d-delegazzjoni parlamentari kien hemm ukoll mexxejja u rappreżentanti tal-korpi kostitwiti, kif ukoll ta' trade unions li taw l-awguri tagħhom lill-Prim Ministru s-Sinjura Michelle Muscat. L-amministrazzjoni tal-Partit Laburista mmexxija mid-deputat mexxej Tony Abela għamlet żjara wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru ringrazzja lill-amministrazzjoni tal-partit għall-impenn tagħhom tul din is-sena. F'diskors qasir id-deputat mexxej Tony Abela qal li s-sena 2013 mhux se titfakkar biss ar-rebħa tal-elezzjoni ġenerali, iżda se tkun infakra wkoll għall-kisba ta' drittijiet ċivili għal persuni omosessuali. Fost il-personalitajiet distinti li għamlu żjara lill-Prim Ministru u estendew l-awguri tagħhom kien hemm il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit, il-Kap Mandant tal-Forzi Armati ta' Malta Jeffrey Kurmi u l-Kummissarju Ewropew Tonio Borg. Minn barra membri tal-pubbliku kien hemm ukoll bosta turisti li ħadu l-okkażjoni biex jawguraw lill-Prim Ministru s-Sinjura tiegħu.